Ġimgħa wara oħra, il-Partit Laburista jibqa' jelenka aktar proposti immirati biex itejbu l-kwalità tal-ħajja ta' setturi varji tas-soċjetà Maltija. It-tnejn filgħodu il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar sensiela ta' proposti li gvern ġdid jimplementa bil-mira li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-anzjani Maltin u Għawġin. L-ewwel proposta: Gvern ġdid jeżenta mill-ħlas tal-bolla lil dawk l-anzjani li jibqgħu jgħixu f'darhom u jkollhom carer impjegat magħhom. Permezz ta' din il-miżura, aktar anzjani jibqgħu jgħixu f'darhom u fil-komunità li jkunu draw kif ukoll jittaffilhom il-pis finanzjarju. Tingħata l-pensjoni sħiħa lil dawk li jażlu li jibqgħu jaħdmu wara l-età tal-irtirar. It-tielet proposta: Gvern ġdid idaħħal liġi li tipproteġi lill-anzjani u persuni vulnerabbli mill-abbuż minn professjonijiet, membri tal-familja u persuni oħra li jippruvaw japprofittaw ruhom minn dawn il-persuni f'sitwazzjonijiet differenti. Jiddaħħlu pieni aktar ħorox għal min jabbuża jew juża vjolenza fuq anzjani u persuni vulnerabbli. Jissaħħaħ l-uffiċċju tal-Kummissarju tal-Anzjani. Tiddaħħal liġi komprensiva li tirregola d-djar tal-anzjani, it-tmexxija tagħhom, il-professjonisti u ħaddiema u d-drittijiet tar-residenti u tal-qraba tagħhom. Dan fil-waqt li tassigura standards għolja li jridu jintlaħħu. Is-seba' proposta: Gvern ġdid jitrasforma u jtejjeb iċ-ċentri fejn jinġabru l-anzjani, jiġifieri day centers, ibbażati fuq il-kunċett ta' lifelong learning hubs biex l-esperjenza tkun waħda produttiva u interessanti għall-anzjani infushom. Ninkoraġixxu lis-settur privat biex jinvesti fil-qasam tal-kura intermedja bħal fil-każ ta' patient hotels għall-anzjani li jkollhom dipendenza baxxa u li m'għandhomx bżonn kura għal żmien qasir. Dan inaqqas il-pressjoni minn fuq id-djar tal-anzjani u l-isptarijiet. Gvern ġdid jirriafferma l-pożizzjoni tiegħu kontra li tora l-età tal-irtirar. Dan fil-waqt li jiġi inkoraġġit it-tħul ta' third pillar pensions billi gvern ġdid taħares lejn diversi inċentivi fiskali li jistgħu jiffaċilitaw dan mingħajr piż żejjed. Fl-istess ħin gvern ġdid jagħti bidu għal proċess fuq medda ta' snin biex b'mod gradwali il-pajjiż jasal għal pensjoni minima nazzjonali li tkun ekwivalenti għal 60% ta' dħul nazzjonali medju.